Il-wirja li għandna fil-Gazim bħalissa ġib li sem Sagru Profan. Da kien proġett fi 3 fażijiet li huwa kollu finanzjat mill-Malta Arts Council permezz tal-Creative Communities li huma fondi apposta li jgħinu l-volontarjati kun jista' jtella wirjiet, kunċerti, dak kollu ta' storika jew inkella kulturali. Fil-Kastana għażilna li nagħtu spinta lil karnival spontanju ta' ħalaxa li huwa fenomenu interessanti immens, antik, però sfortunatament mhux daqshekk irriċerkat u ddokumentat, però nafu fiċ-ċert li imur lura sew fi żminijiet. Issa biħti li għadu kważi intatt, spontanju, dak li kun jilbes bli għandu u joħroġ idur mat-toroq. Aħna fil-fatt kummissjonajna set ta' ritratti mill-fotografu Malti Sebju Aquilina fejn tagħna set ta' ritratti kollezzjoni sħiħa ta' maskerati fil-karnival tagħna u tal-lajnihom f'wirja. Dik hija l-ewwel parti tal-wirja. It-tieni parti nistgħu ngħidu hija komplementarja għalihom għax tieħu appuntu ras ir-Randan il-nar terba fejn issir purċissjoni bir-Redentur, aħna ngħidulu Redentur l-Antik, li jitlaq mill-kappella ta' Santu Kristu u jterraq bil-mod lejn il-parroċċa fejn għandek appuntu allura l-bidu tar-ritwali tal-ġimgħa mqazza li wasluna l-għajt. Huwa kontrast interessanti għax inti għandek il-bidla xenografika fraħal il-bidla fil-atmosfera fejn għaddejt mill-briju u l-ġen tal-karnival u għall-sagralità appuntu li tmur mal-ġimgħa mqazza li huwa żmien ukoll ta' riflessjoni.